Smini fil-kumitat jibda qabel ma kont fil-kumitat minħabba li kont volontier tal-għaqda, dak iż-żmien kien hemm kumitat ad interim u kont ngħid fost oħrajn billi bdejna taħżis li huwa l-proġett ta' kitba kreattiva għaż-żgħażagħ. Meta mbagħad kont fil-kumitat bdejt nagħti semi iktar ta' spiss, iktar b'mod regolari u stajt nipproponi iktar proġetti u nieħu ħsieb iktar proġetti. Iktar milli memorja waħda per se, naħseb l-iktar li nibqa' niftakar huma l-karattri differenti. Li kulħadd kellu karattru differenti ħafna minn xulxin imma li kollha konna naħdmu ħafna flimkien, min ikun iffissat fuq il-festa u jiġenna għax ma jkunx jista' jiġi għall-qatt tal-kumitat minħabba li qed jarma minn ħaġa jew oħra minħabba d-diffikultajiet tal-PGC dak iż-żmien. Però minkejja dawn id-differenzi xorta konna naħdmu ħafna flimkien. Il-festi, kulli dak li jkun ikollu qed jarma għalihom. L-istudju nnifsu, ħafna drabi dak li jkun spiċċa jaqa' lura fl-istudju fit-teżi jew f'affarijiet oħra minħabba l-għaqda jew kellha jispiċċa jaqta' għal kollox mill-għaqda minħabba il-PGC jew korsijiet oħra. Dawn kienu primarjament l-isfidi ewlenin. Mbagħad kien sfidi oħra bħal nuqqas ta' sewwieqa fil-kumitat li dak iż-żmien kienet tiġri ma' Malta kollha xi kienet iktar waħda li s-suq. Kien ħafna ġar niftakar ta' kaxex ta' kodba ta' flix kienet nedijiet u hekk. Daw kienu l-sfidi, sfidi prattiċi, mhux kultant kien sfidi wkoll umani kif dak li jkun ħajkalibra ruħu biex jaħdem ma' karattri differenti, imma sfidi li naħseb kollha elibnihom mod sabiħ. L-isfida finanzjarja li bnija minħabba li rnexxilna niksbu ftit fondi mhux ħażin dak iż-żmien li għenuna ħafna. Imbagħad kien hemm l-apatija taż-żgħażagħ li kienet waqgħet fi żmienna u naħseb hija sfida għal kull għaqda nkallhom il-ġurnata. Imbagħad kien hemm dawk l-isfidi fuq livell nazzjonali, l-kwistjonijiet li għamu żmien għal żmien fuq il-Malti, li kien hemm min qed jipprova jimmina l-Kunsill tal-Malti li bħala għaqda ħadna deċiżjoni li nitkellmu fuqhom. Ġifieri kellek l-isfidi li huma prattiċi, sfidi li huma marbuta ma' nuqqas ta' enerġija mal-apatija tal-istudenti, ma mbagħad kellek l-isfidi iktar formali, iktar serji meta kellna niddefendu l-qagħda tal-Malti fl-iskejjel jew f'entitajiet formali. Naħseb kuntent ħafna bil-pubblikazzjoni tal-għaqda, bil-mod ta' kif irnexxilna nqajmu leħen il-Malti, bil-mod ta' kif bdiet issir l-għażla bil-kriterji li introduċejna fl-għażla tal-kitbiet, bil-fatt li rnexxilna norganizzaw korsa kitba kreattiva żgħażagħ għall-ewwel darba li baqa' jitella b'mod konsistenti sal-lum il-ġurnata. Però naħseb li ħaġa importanti mhux dak li baqa' fiżikament, imma dak li ħadu ħafna mill-membri u dawk li parteċipaw fl-attivitajiet tagħna, is-sens ta' empowerment, il-ħiliet ġodda li kisbu, l-fatt li uħud minn dawk li attendew xi kors tagħna jew kitbu magħna l-ewwel darba. Eventualment baqgħu jikdbu, baqgħu jippubblikaw u nkataw semhom fil-għaqda fil-Kumitat tal-Għaqda tal-Malti u f'entitajiet oħra. L-għanijiet baqgħu li huma minħabba li kienu marbuta fl-istatut, għalkemm dak ġie rivedut l-għanijiet xorta baqgħu bejn wieħed ieħor l-istess. Però ftaħna aktar l-għaqda, kellna l-opportunità li nerġgħu nibdew ħafna affarijiet mill-bidu wara ftit żmien li l-għaqda għamlet trieda. Allura stajna nifetħu iktar għal proġetti ġodda, l-iktar proġetti li jingaġġaw maż-żgħażagħ u ma' kittiba ġodda, iktar milli dejjem neħlu fiċ-ċiklu ta' kommemorazzjonijiet li xorta baqgħu jsiru, imma b'mod iktar kontrollat u b'mod differenti ħafna. Qabel ma nvolvejt ruħi fl-għaqda, kont diġà naħdem ħafna maż-żgħażagħ fil-gruppi tal-parroċċa u hekk. U naħseb dik kienet l-iktar ħaġa li imbuttatni sabiex nibqa' ngħid lill-għaqda anke wara li spiċċajt minn kumitat.
Għaliex din laqda partikolari għal raġuni ovvji ħafna. Il-Malti issa ma wasalt l-Università kont inħobbu ħafna, fl-ewwel sentej tiegħi fl-Università kont diġà bdejt naqgħat inlaqa' grupp ta' żgħażagħ flimkien biex naqsmu l-kitbiet tagħna, dak iż-żmien kien jismu Versatili. Allura kien il-pass naturali li meta l-għaqda reġgħet qamet fuq saqajja nibda ngħin f'dik l-atmosfera f'dik il-kumpanija. Fil-bidunet niftakar li jiena u Daniel Bezzina li għat wara l-kamera. Konna ta' spiss insaqsu lill-Prof Manuel Mifsud, ġieli ltqajna wkoll ma' Joe Borch sabiex naraw x'jista' jsir, imma kienet għadha fażi bikrija wisq sabiex l-għadha tqum fuq saqajja. Eventwalment stajna nimxu iktar il-qudiem bil-ħatra tal-Prof Bernard Mikallef li kien pożizzjoni aħjar sabiex jerġa' jlaqqa' il-membri l-antiki tal-għaqda u jsejjaħ laqgħa ġenerali straordinarja. Fortunatament aħna ġejna fi żmien meta l-għaqdiet kienu jaħdmu ħafna flimkien, f'kontrarju għal dak li kien jiġri 20-30 sena ilu, fejn kien hemm iktar kompetizzjoni. U waħda mill-affarijiet li fitxet li tagħmel laqda huwa li tibni pont tkompli anzi ssaħħaħ il-pontijiet illi diġà kellha mal-għaqdiet l-oħra. U rnexxielna naħdmu nikkollaboraw ma' għaqdiet oħra b'mod illi l-għaqdiet baqgħu jżommu l-identità tagħhom imma fl-istess ħin qorbu iktar lejn xulxin u meta wasalna għall-prova, meta wasalna biex noħorġu stqarrijiet fuq il-qagħda tal-Malti, qatt ma jidhirli li sibna problemi, anzi l-għaqdiet ingħaqdu flimkien u mexxew il-proġetti jew l-istqarrijiet tagħhom bħala front unit ħafna. Fil-każ ta' Metamorfosi xtaqna nikkommemoraw lil-Rużar Briffa l-50 sena minn meta kien ħallina. Però ma xtaqniex immorru għal kommemorazzjoni tas-soltu, għal kommemorazzjoni li tfakkar dak li tlifna u daqshekk. Ridna li nagħtu ħiliet ġodda lill-kittieba ġodda, lill-artisti ġodda. U allura applikajna għal fondi mal-Kunsill Malti għall-Arti ma' entitajiet oħra u ħloqna proġett li permezz tiegħu 4 kittieba żgħażagħ ħolqu xogħol ġdid, xogħol kreattiv ġdid, flimkien ma' artisti żgħażagħ oħra. Bekk il-Malti ħriġnieh minn niċċa tal-letteratura biss, tal-lingwa biss, minħabba li ħdimna ma' artisti viżivi, ħdimna ma' ballerina, ħdimna ma' attriċi, ma' pittur. U fl-istess ħin tajna ħiliet ġodda lill-kittieba żgħażagħ. Allura konna tinfakru dak li tlifna, ma fl-istess ħin konna din nerbħu ħafna bħala żgħażagħ bħala lingwa. Minkejja d-dera komposta u serja ħafna ta' Bernard, u xamen dok il-par mustaċi. Sirt nafu ħafna bħala persuna umana ħafna, li empatizza ħafna ma dak li jkun, li jħoss ħafna għal dak li jkun, u bħala persuna ċajtira, li forsi ħafna studenti għall-ewwel ma jkunux jafuh b'dak il-mod, imma eventwalment għandha tidra taħdem miegħu tirrealizza li fih persuna ħabib li kapaċi jissapportjak ħafna, li jisma' ħafna u l-pariri li għati dejjem jagħtihom b'mod li lilek jigwidak mingħajr ma jindaħallek wisq. Jiftaħlek għajnejk iva, imma huwa persuna li mhux ħadd indaħallek u li tgħinek tasal fejn tixtieq inti b'mod strutturat ħafna. Biberiji, esperjenzi li eventwalment għenitni anke fuq il-postijiet tax-xogħol, imma primarjament huma l-ħbiberiji u l-memorji li jibqgħu miegħi. Wara l-Għaqda tal-Malti bqajt ngħid l-Għaqda tal-Malti u nittama li ħafna minn dawk li jkunu fil-kumitati li ġejjin jibqgħu jgħinu lill-Għaqda tal-Malti, però mbagħad bdejt nagħti semmi anke f'għaqdiet oħra fil-Kunsill Nazzjonali tal-Isem Malti, fit-tluħ ta' attivitajiet oħra ta' għaqdiet oħra, illi b'xi mod jew ieħor kollha jorbtu flimkien minħabba d-dinamika minħabba s-sinerġija li hemm bejn l-għaqdiet.